il-ktieb tal-imħalfin. U biex bħala introduzzjoni nixtieq naqra lkom kapitlu 2 li prattikament huwa ġabra fil-qosor tal-kontenut tal-ktieb kollu. Isimgħuha. U l-anġlu tal-Mulej tela minn Gilgal lejn Bokim u qal jien tellajtkom mill-Eġittu ġibtkom fl-art li jien ħlift lill-missirijietkom u jien qed qatt ma nikser il-patt tiegħi magħkom. Intom ma għandkomx tagħmlu patt man-nies li jagħmlu f'din l-art, għandkom iġġarfu l-artali tagħhom iżda intom ma smajtux kliemi. Għaliex għamiltu dan? Għalhekk jien qed ukoll ma nkeċċihomx minn qudiemkom iżda ikunulkom bħal xewk f'ġenbejkom u għallatom ikunulkom xibka. U ġara malli l-anġlu tal-Mulej tkellem dal-kliem lill-ulied Iżrael kollha li l-poplu kollu olla leħnu u beka. U semmew dak il-post Bokim li tfisser biki infatti. U ssagrifikaw hemm lill-Mulej. U meta Ġoswe ħalla l-poplu jitlaq u lied Iżrael marru kull wieħed lejn il-qasma tiegħu biex jieħdu l-art. U l-poplu qiegħda l-Mulej il-jiem kollha ta' Ġoswe u l-jiem kollha ta' xjuħ li jgħixu wara Ġoswe li kienu raw l-mejjel kollha kbar tal-Mulej li kien għamel lill-Iżrael. U Ġoswe bin-Nun il-qaddej tal-Mulej miet ta' 110 snin. U difnuh fil-qasma li messitu f'Timnat Ħeres fart l-għoljiet ta' Efraim fit-tramuntana tal-muntanja Ga'as. U dak in-nisel kollu wkoll inġabar ma' missirjietu u qam nisel ieħor warahom li ma kienx jaf lill-Mulej u lanqas l-mejjel li jagħmel lill-Iżrael. U li Iżrael għamlu l-ħażin f'għajnejn il-Mulej u taw qima lil Balajim. U telqu l-Mulej alla ta' missiriethom li ħariġhom mill-art tal-Eġittu u marru wara allat oħra. Mill-allat tal-popli li kienu madwarhom u tawhom qima u masħnu jew irrabjaw lill-Mulej. U telqu l-Mulej u qiemu lil Balajim u lill-Axtarot. U għada bil-Mulej xela l-Iżrael u irħihom fidejn il-ħallelin li serquhom u bijawhom fidejn l-edewwa tagħhom li kienu madwarhom. U hekk ma setawx jieqfu iżjed quddiem l-edewwa tagħhom. Kull fejn kienu joħorġu, id il-Mulej kienet kontra tagħhom għal ħsara. Bħalma qal il-Mulej u bħalma ħalfilhom il-Mulej. U kienu fid-dwejjaq kbar. Iżda l-Mulej qajjem imħalfin li jħelsuhom minn id dawk li kienu jisirquhom. Madankollu ma ridux jisimgħu mill-imħalfin tagħhom illi iżda marru jiżnu wara allat oħra u tawhom qima. Twarbu malajr mit-triq li missiriethom kienu jimxu fiha li jisimgħu mill-kmandamenti tal-Mulej iżda ma għamlux hekk. Meta l-Mulej għajmilhom imħalfin, il-Mulej kien ikun mal-imħallef u jeħlishom minn id l-edewwa tagħhom il-jiem kollha tal-imħallef. Għax il-Mulej kien iħenn għal krib tagħhom minħabba dawk li kienu jaksuhom u jaħqruhom. U ġara malli kien imut l-imħallef illi kienu jerġgħu jitħassru aktar minn missiriethom billi morru wara allat oħra biex iqmuhom u jinxteħtu qudiemhom. Ma nqatawx mill-għamejl ħżiena tagħhom u mir-rasi jibsa tagħhom. U għalhekk għada fil-Mulej xela l-Iżrael u qal talli kisser dal-ġens il-patt tiegħi li jien ordnajt lill-missiriethom u ma semgħux minn kliemi jien ukoll millum il-quddiem ma nkeċċi l-ebda ġens minn qudiemhom li Ġoswe ħalla meta miet biex bihom inġarrab l-Iżrael jekk huma jħarsu triq il-Mulej jimxu fiha bħalma ħarsuha missiriethom jew le. Għalhekk il-Mulej ħalla dawk il-ġnus u ma keċċihomx malajr u lanqas irħihom fidejn Ġoswe. Din l-kelma tal-Mulej. Il-ktieb tal-imħalfin, forsi xi wħud minnkom qatt ma qrawh, se nipprova nagħtikom fil-qosor x'fih dan il-ktieb. Is-seba' wieħed fil-Bibja
Pero tridu żommu f'moħħkom illi l-Bibja tirrakkonta ġrajja waħda. Ġrajja grandjuża, ħolqien, il-waqa tal-bniedem fid-dnub, il-fidwa miksuba minn Kristu u l-ħolqien ġdid. Dik hija l-awsalla mill-bidu sa tmiem tal-Bibja. U allura hawnhekk qegħdin fi ktieb illi jenfasizza ħafna il-waqa. Il-konsegwenza tal-bniedem tbiet minn Alla u allura x'effetti għandha din dal-ktieb tal-imħalfin huwa ktieb illi f'ċertu aspetti kaxkxek u tajt ommima. Verek, ekku il-bniedem. Illa meta taqrah tixxokkja ruħek u tiskandalizza ruħek sa fejn kapaċi jasal l-bniedem minkejja li Alla jurih it-tjieba tiegħu sa fejn kapaċi naslu. Tiftakru intom li Ġosuè fix-xuħitu sejjaħ lill-poplu u l-xjuħ ta' Iżrael u indirizzhom għall-aħħar darba u reġa' enfasizza l-importanza li huma nies f'patt mal-Alla. Alla liberhom mill-jasar tal-Eġittu u issa attwalment daħħalhom f'dik l-art ta' Kanan li Alla kien wiegħed lill-missierietom l-Abraham. U Ġosuè f'żomm qalilhom obdu lill-mulej, twarbux minnu. U l-poplu għalenija qal aħna se nobdu. Ma Ġosuè għaraf illi il-weda tagħhom jew ir-riżoluzzjoni tagħhom kienet pjuttost artifiċjali. Infatti qalilhom intom se tkunu kapaċi tobdu. Għax huwa Alla qaddis u Alla għajjur u jekk intom titilqu lill-mulej u difatti l-ktieb tal-imħalfin jurina kif għal miet ta' snin il-poplu Iżraelita minkejja li kien jaf lill-mulej u l-fidwa tiegħu. Xorta waħda telaq lill-mulej. Jekk intom titilqu l-mulej u taqdu Allat barranin u jdur kontrikom u jaħqarkom u jtemkom wara li jkun għamlilkom il-ġid. Possibbli Alla jaġixxi hekk meta aħna nagħtuh darna li jaħqarna wara li jkun għamlilna l-ġid. Però jiena insaqsikom ħaġa. X'tip ta' missier huwa dak illi meta jara lill-ibnu qed jagħmel ħsara lilu nnifsu dak il-missier jitbissimlu jew iċabċablu. U dak huwa Alla tagħna. Alla illi ma jaħmilx, ma jittollerax illi aħna nagħmlu l-ħsara lilna nfusna. U għar minn hekk niddiżonoraw lill-ismu. Meta qalilna fil-patt tiegħu ma jkollkomx Allat oħra qudiemi. Għaliex? Għax jien huwa l-mulej Alla tiegħek li ħriġtek mill-art tal-Eġittu minn dar il-jasar. U allura anke aktar tard f'Ġeremija Alla jilmenta dwar il-poplu tiegħu u jgħid il-poplu tiegħi jagħmel żewġ ħtijiet. Qed nixlihom b'żewġ akkużi serji. Telqu lili l-għajn tal-ilmaġieri u fittxew għalihom fushom bjar imxaqqin li ma jistawx iżommu ilma. U dik hija l-istupidaġni tagħna l-bnedmin. Kapaċi nkunu intelligenti f'ħafna affarijiet. Infatti aħna qegħdin ngħixu fid-dinja tal-computers meravilja. Meravilja x'kapaċi joħloq u x'kapaċi jivvinta l-bniedem, però x'inniġu għal għada spiritwali tagħna, ir-relazzjoni tagħna, x'rabta għandna mal-Alla u kemm qegħdin ta' bilħaq nonorawh bl-eżistenza kollha tagħna. Aħna kapaċi nkunu vera boloħ. Vera boloħ. Illi nitilqu l-għajn tal-ilmaġieri biex nħaffru għalina bjar b'xaqqin. Kull darba qegħdin naraw sa fil-ktieb tal-imħalfin li l-poplu Iżraelita li jaf lill-mulej Alla tiegħu qed idur lejn il-Balajim u l-Axtarot Allat moqżiża ta' dawn il-ġnus li kienu jgħixu fosthom u ħafna minn dan l-Allat kienu jaqduhom billi jissagrifikawlhom l-trabi tagħhom. Jiġifieri għar minn hekk ma tistax tajt. Il-ktieb allura kif ikollok taqrah
Sija u 3/4 taqraħ, flok tara film il-lejla, aqraħ. U tibda tara aħna x'aħna. Aħna, apparti mill-grazzja tal-Alla, x'aħna. Dal-ktieb huwa mimli ġlied, delitti, violenza, atroċità, kefrija u anke makabrità. Eżiżijiet illi jekk trid nisiltilkom xi ftit minnhom biex intikom forsi idea ħjiel ċkejken sa fejn kapaċi jasal il-bniedem. Dak-tip juri l-falliment totali tal-bnedmin wara imqar dawk li suppost huma flega malla. Huma fiftehim malla. Il-Bibja titkellem dwar il-patt li Alla intrabat magħhom patt dawn in-nies illi xorta waħda flok ma raddewlu ħajr u baqgħu leali lejh ta' ħdarhom u preferaw il-ħmieġ flok iżbuħija u l-glorja tal-Alla. Warren Wiersbe li huwa kummentatur modern tal-Bibja jgħid il-ktieb tal-mħalfin jirrekordja l-ġrajja tan-nies tal-Alla li pruvaw jgħaddu mingħajr l-awtorità tal-Alla. Ir-riżultat huwa kaos. U xin taqra l-ktieb tgħid vera. Imma il-kaos li fih il-ktieb, il-deċiżjonijiet bla sens, l-imġiba oxxena, anke ta' ħafna imħalfin dawn in-nies li Alla qajjem biex jeħilsu lill-Iżrael. Ħanibdew l-ewwel xi ħaġa li suppost għandha tolqotna meta naqraw dal-ktieb, Alla jibqa' fidila għall-patt. Hawnhekk l-Anġu tal-Mulej f'dan il-qari ta' dalgħodu kellem lill-Iżrael kollu u għallilhom darbtejn xlihom li intom il-patt ma żammejtuhx. Il-patt ma żammejtuhx, darbtejn jgħidilhom. Il-patt ma żammejtuhx, twarrabtu minni. Frattant Alla jibqa' fidila għall-patt tiegħu. Di xi ħaġa meraviljuża. Xi ħaġa li għandha taxxaqna illi minkejja l-fallimenti kollha tagħna Alla jibqa' fidil. Alla jibqa' fidil. Pawlu lil Timotju qallu jekk se niġħduh u wkoll se jiġħadna. Din tirreferi għal dawk in-nies illi matul ħajjithom jiġħduh il-Alla, jew jgħidu ma jeżistix, jew jgħidu ma rridux jafu bih, ma jinteressanix. Jekk inti tiġħdu lill-Alla u wkoll se jiġħadna. Għalhekk il-Bibja titkellem dwar l-infern. Għal dawk li ma jdux jafu b'Alla u li huma ribellużi kontrih jekk aħna se niġduh u wkoll se jiġħadna. Imma jekk maħniex fidili, u għawek qed titkellem issa għall-insara, jekk maħniex fidili u jibqa' fidil għax ma jistax jiġħad lihu nnifsu. Alla u Alla ta' kelmtu minkejja l-infedeltà grassa ta' Iżrael il-Mulej xorta waħda ma rroftawhomx. Xorta waħda ma qatax qalbu minnhom u keċċihom u daqshekk nesihom. Le, fi ħnientu baqa' iqajmilhom imħalfin. Matul il-ktieb jissemmew 12 bisimhom, però 4 minnhom biss li għandna l-istorja tagħhom żviluppata. Dawn il-mħalfin ma kinux mħalfin kif għandna fil-qrati tagħna llum, bażikament. Kienu mexxejja reġjonali, mhux fil-pajjiż kollu, mexxejja reġjonali illi kienu mexxejja politiċi u militari. Ħafna drabi kienu imexxu kampanji militari kontra l-edewa tagħhom. Jdu niftakru li l-poplu Iżraelita, peress li warrab il-Mulej, kienu kull darba kienu maħbutin mill-Amurin u l-Girgasin u l-Kananin u l-Filistin, il-nies ta' madwarhom u kienu jħarbtuhom jisirqulhom l-lejjel tar-raba u jagħmluhom ħajjithom miżerabbli. Frattant hawnhekk l-ewwel ħaġa Alla jibqa' fidil għal patt tiegħu. Dit-tema tenfasizza s-sabar tal-Alla lejna, il-kumpassjoni tal-Alla lejna u l-imħabba soda tiegħu, il-ħesed tal-Alla. Li Alla jibqa' jimpurtah minna. Però ovvjament naraw ukoll il-konsegwenzi tad-diżubbidjenza. U di xi ħaġa illi ma nistgħux naħarbuha u lanqas ninsewha illi fejn aħna nkunu diżubbidjenti se jkollna nħallsu u nħallsu qares. Kull meta Iżrael
jarralu milli jobdi l-kmandamenti jisfa makkes, sfruttat, maħbut, melub u jbati. U kemm il-darba għandna deskrizzjonijiet ta' x'kien jiġrilhom dawn il-lut, kull darba kienu jiġu invaduti anke mill-Mesopotamja, pajjiż il-bogħod, biex joqtluhom u jagħmluhom ħajjithom miżerabbli. L-idolatrija u l-infedeltà ta' dawn in-nies ir-riżultat dejjem u inevitabilment fil-ġudizzju. Alla bil-fors ikollu jiġġudika id-dnub fina. Ir-riperkussjonijiet jekk inti pereżempju ma tistudjax meta bħala student suppost tistudja u tmur għall-eżam x'ħajġrilek, hemm riperkussjoni. Hemm konsegwenza x'inhi? Ma tgħaddix. Ma tgħaddix. Jekk inti ma tux ħsib saħtek x'ħajġrilek, se tibrat. U l-istess ħaġa, meta aħna il-liġi tal-Alla inwarbuha u naħsbu li kapaċi nrieġu ħajjitna kif ifettilli jien u kif jidir li jien l-aħjar, hemmhekk għandna biss riċetta diżastru. Infatti darbtejn fil-ktieb jgħidilna dak iż-żmien, fiż-żmien tal-imħalfin, perjodu ta' xi madwar 350 sena. Dak iż-żmien ma kienx hemm sultan f'Iżrael, kulħadd kien jagħmel dak li jidhirlu tajjeb f'għajnejh. U dak li kien jidhirlu tajjeb f'għajnejh kien biss dnub. Għax hekk aħna ħaniġġudikaw x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin skont l-intelligenza tagħna, apparti mill-liġi tal-Alla, tajjeb, x'qegħdin nagħmlu mill-ġurnata? Ilna noqtlu miljuni ta' tfal. U bħalli kieku ma qed jiġri xejn. Bħalli kieku ma qed jiġri xejn. Qed tifhemu issa wkoll indaħlu il-mercy killing. Vera? Li qed tissemma l-eutanasja. Għaliex il-bnieda jagħmel dak li jidhirlu tajjeb f'għajnejh stess. Diżastru u traċedja biss jista' jkun jekk aħna nwarbu minn fuqna il-madma tħelu tal-liġi tal-Alla. U Ġesu jridna li nġorruh dan il-madmat. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u talmu minni għax jien ġwejjed u mli f'qalbi. U allura il-konsegwenzi ta' diżubbidjenza qegħdin hemmhekk u kull darba dal-ktieb jaċċennalna għalihom. U li Iżrael għamlu dak li ħażin fajn il-mulej u nsew il-mulejla tagħhom u taw qima lil-Balim u lill-Axtarot. Għalhekk għada pil-mulej jew il-korla tal-mulej xelet għal Iżrael u bieħhom fidejn Kusan Risajim, sultan tal-Mesopotamja, u tjassru u li Iżrael lil Kusan Risajim għal 8 snin. Dan it-tip ta' diskors jibqa' jirrepeti ruħu matul il-ktieb kollu. Meta aħna jidrilna illi nistgħu ngħaddu mingħajr Alla, ninsew il-patt tagħna mal-Alla, naħsbu illi se nsibu suċċess. Però il-ktieb tal-Proverbi jgħidilna hemm triq li tidher tajba għall-bniedem. Tidher tajba għall-bniedem. Iżda t-tmiem tagħha hija l-mogħdija tal-mewt. It-tmiem tagħha hija l-mogħdija tal-mewt. U l-istess ħaġa Pawlu wkoll ifakkarna illi biex ma nitqarqux, għax Alla ma jtqux bih, għax kull ma wieħed jiżraq dak jaħsad. Dal-poplu ludi għal 100 ta' snin tajjeb baqa' jiżra l-idolatrija u x'jaħsad? Jaħsad it-traċedja. Dak li wieħed jiżra dak jaħsad. Għax mi jiżra għal ġismu minn ġismu jaħsad it-taħsir, iżda mi jiżra l-ispirtu mill-ispirtu jaħsad il-ħajja eterna. Il-ktieb tal-imħalfin jurina id-dnub u l-effetti tiegħu. L-effetti tiegħu. Id-dnub x'inhu? Ġwanni jgħidilna ċaru tont, id-dnub huwa l-ksur tal-liġi tal-Alla. Alla għallek kif timxi u kif għandek iġġib ruħek u inti tagħmel fattik. Id-dnub huwa x'tagħmel int jekk trid il-psikoloġija tad-dnub u tifhem għalfejn jiena li suppost naf xorta waħda noħodha kontra l-mulej u niksar il-liġi tiegħu. Id-dnub huwa x'tagħmel int meta qalbek mhijiex sodisfatta b'Alla.
Meta qalbna mhix sodisfatta b'Alla, nibdew nfittxu l-kuntentizza band oħra fejn ma tinsabx. Thomas Watson jgħidilna d-dnub għandu l-xitan bħala missieru, il-mistija bħala s-sieħba tiegħu u l-mewt bħala s-salarju tiegħu. Spurgeon jgħidilna li d-dnub huwa ħalliel li jisraq il-ferħ minn ruħek, is-slim minn moħħok u l-ħajja minn qalbek. Id-dnub huwa tluq minn Alla, abbandun tas-sors tal-ħajja u l-ferħ. Meta inti tabbanduna s-sors tal-ħajja u l-ferħ għax taħseb illi l-ħajja u l-ferħ u l-feliċità tista' ssibhom band oħra. Imma dik hija kif għadna l-istupitaġni tal-bniedem moralment illi jaħseb li huwa aktar ħarif minn Alla. Alla s-sovran frattant jeħles lill-poplu tiegħu ripetutament kull darba jerġa' jħilsu u jerġa' jħilsu. Juri s-seta tiegħu billi jemanċipa lill-Iżrael mill-gwaj tiegħu, mill-inkwiet tiegħu. Naraw kif anke qiegħda b'individwi deboli u xejn kwalifikati. Jekk insemmu il-Gideon kien beżżieħ. Kien beżżieħ. Jien qiegħda wkoll b'mara f'soċjetà illi kienet tant patriarkali fejn ir-raġel kien il-hero. Imma Alla jogħġbu jien qiegħda b'mara, Debora. Inqiegħda wkoll b'Sansun illi dak kien l-iżjed wieħed tal-mistħija. Sansun, bil-kompromessi kollha tiegħu, bid-difetti kollha tiegħu Alla jogħġbu jinqeda bih. Dana jenfasizza l-fatt illi s-salvazzjoni mingħand Alla tiġina mhux bis-saħħa tagħna imma bir-rieda sovrana tiegħu. Meta il-Gideon qallu biex jiġbor armata ħalli jiġġieldu kontra il-Midjanin li kienu qed jinvaduhom u jaqsuhom, Gideon beda jġib skuża waħda wara l-oħra, għallu għaxina li żar fil-familja tiegħi minn xejn. Imma finalment għad l-armata u il-mulek għallu għandek wisq nies. Għallu naqqas, għallu ħudhom maxmara biex jixorbu. U dawk li jixorbu bħal klieb l-ilma hekk, għandhom dawk ibagħthom id-dar. U dak li jixorbu billi skupjaw l-ilma mixmara u jixorbu hekk, dawk għażommhom. 300 baqgħu miegħu. U bi-300 bil-ġarar u bit-torċa tajjeb għajtu u Alla għajjem paniku fil-kamp tal-Midjanin eluf ta' soldati kontrihom li bdew jiġġieldu kontra tagħhom infushom. Alla kapaċi jeleb anke bix-xejn. Anke bix-xejn. F'dan il-ktieb ukoll naraw il-natura ċiklika tad-dnub xirrid ngħid biha din. Id-dnub illi idur u jibqa' jdur, għandna ċertu cycle hawnhekk. Illi il-ħażin għandu ħabta jirrepeti ruħu. Kif ngħidu bil-Malti nerġgħu naqgħu koppi. Nerġgħu naqgħu minn fejn bdejna. Naraw kull darba pattern matul il-ktieb li tirrepeti ruħha. In-nies jaqgħu fl-idolatrija, il-popli ta' madwarhom joppressawhom, xejn ikunu tant darhom mal-ħajt, il-poplu Iżraelita jindem jirrealizza. Aħna tlaqna l-mulej, walla jindem Alla ikollu modrija minnhom u jibatilhom ħellies imsejjaħ imħallef. Dan il-mexxej militari illi jeħlishom xejn jerġa' kollox paċi u kollox ħajja normali, jerġgħu jaqgħu fl-idolatrija u jerġa' jibda t-tieni ċiklu. Kull darba. Back to square one kif ngħidu. Back to square one. Qisna ma nitalmu qatt. Qisna għax meta tiżbalja darba mod. Meta tirrepeti l-istess żball minn ġenerazzjoni għall-oħra. Dik hija l-ħaġa. Dir-repetizzjoni tiżvela kemm għandna tendenza aħna bħala bnedmin illi ninsew il-barkiet tal-Alla, ninsewha. Kapaċi nkunu ikollna memorja arkivju x'in tiġi għall-matematika jew biex nitgħallmu l-lingwi. Imma xejn
biex napprezzaw il-barkiet divini illi aħna rċivejna, illi aħna maħfurin minn Alla, illi Alla għamilna werrieta tal-ġenna. Ninsewhom. U allura ninqabdu f'dak li aħna ngħidu backsliding. Flok ma ngħaddu l-qudiem u narfu lil Kristu aktar u aktar. U nitennew bih nerġgħu lura għal ħmieġ tad-dnub. Ħasra u gwaj għal min għandu memorja fqira spiritualment. Memorja fqira spiritualment hija l-ar ħaġa tiġrilek. Meta Alla juri tjiba tiegħu lejk u inti qisha dan ma jeffettwak assolutament xejn. Hemm xi ħaġa oħra li fil-ktieb tal-imħalfin ninnotawha faċilment. Il-żurżieqa morali u spiritwali qisna dejjem neżlin l-isfel. Darbtejn jgħid il-ktieb illi dak iż-żmien ma kienx hemm sultan f'Iżrael, ma kienx hemm tmexxija soda u ġusta, u kulħadd qed jagħmel dak li jidhirlu tajjeb f'għajnejh. Li huwa kumment ta' niket meta aħna naslu biex jien naġa irid immexxi lil nifsi. In-natura tan-naġa hija tiżvija. Għandha bżonn min imexxija, għandha bżonn raj li jmexxija. Għalhekk jgħid kull darba ma kienx hemm sultan f'Iżrael. Kulħadd qed jagħmel dak li huwa tajjeb f'għajnejh stess. Kumment ta' vergogna, ta' għajb, ta' mistħija. Meta nispiċċaw nagħmlu dak li huwa tajjeb f'għajnejna. Il-ktieb juri allura kemm huwa neċessarju li jkollna tmexxija ġusta u soċjetà imsejsa fuq il-liġi tal-Alla. Biex intikom eżempju ta' nies illi jagħmlu dak li huwa tajjeb f'għajnejhom stess. Gideon kellu diversi tfal. Wieħed minnhom Abimelek qatel il-ħutu kollha 70. Dana Gideon allura kien miżżewġ iktar minn mara waħda jew kellu l-konkubini tiegħu bil-fors. Tamam. Da Abimelek fettillu jkun is-sultanu biex ħadd ma jaħtaflu l-poter minidu qatel il-ħutu kollha li f'wieħed Jotam u jaħtaf il-poter bit-tradiment u bil-vjolenza u finalment huwa magħlub u maqtul. U allura naraw il-ħlas tal-fratriċidju. Da biex wasal biex qatel tant aqwa tiegħu stess. Affarijiet li jkexkxuk. U l-ambizzjoni u t-tiranija tiegħu. Każ ieħor huwa il-każ ta' Mika. Mika dar raġel illi fettillu illi ikollu id-dar tiegħu santwarju bil-qassis personali tiegħu sponsorjat minnu u kollox bil-fidda li kien saraq minn għand ommu. Qed jagħmel xi ħaġa ta' pass reliġjuża bis-serq. Ma tagħmel sens. Il-bniedem flama tiegħu dal-kaos spiritwali. Imbagħad għal ġieħna it-tribut ta' dan x'in sar jaf li dar raġel għandu l-qassis personali tiegħu. Marru fuq l-qassis għallu inti ejja u kun qassis fuq it-tribu kollu tagħna. U dak aċċetta ovvjament ġejlek ħajkolli suċċess ikbar. U allura jisirqu l-idoli ta' dar raġel u l-qassis tiegħu il-komplikazzjoni tiegħu għaraw huma terribli. Każ ieħor huwa naħseb jiena daqlar wieħed fejn għandna raġel Levita illi hu l-qaddej tiegħu u l-konkubina tiegħu jivvjaġġaw idumu jivvjaġġaw ħafna u finalment jaslu lejn flaxija u għallu faħan orqdu. U kien hemm raġel xi għallilhom itlu orqdu għandi, noffrilkom l-ospitalità tiegħi. Però x'in saru jafu n-nies tal-belt li hemm raġel fid-dar ta' dan ta' xieħ riedu illi jagħtihom biex jabbużawh sesswalment. U dar raġel bħal kulħadd illi kien jagħmel it-tajjeb dak li jidullu f'għajnejh huwa tajjeb. Qallu le, toħdulux ir-raġel, ħantikom lill-binti u lill-konkubina tiegħi.
U għamlu bihom li tridu. L-għada fil-ħodu l-konkubina reġgħet marret lura fid-dar ta' dar-raġel, inxtaħtet fuq l-għadba tal-bib. L-għada fil-ħodu qam ir-raġel għal l-qom minna ħankomplu l-vjaġġ tagħna. U dik kienet mejta. Tant abbużawa li mietet. X'ħin rajek dan mi jiddejja jesot widneħ. Attaħħa fit-12 biċċa. U bat biċċa lil kull tribu u jgħidilhom ara x'ġara f'Iżrael. Qed tifhem? U tqum gwerra ċivili maħabba fek. Gwerra ċivili illi t-trubijiet ta' Iżrael jiġġieldu kontra Benjamin, tant illi kważi ma kienx fadal irġiel fil-tribu ta' Benjamin. U allura x'għamlu biex jerġgħu mbagħad iqajmuh mill-ġdid il-tribu li kien kważi sparixxa? Tajjeb, jagħmlu isa nasba biex dan l-irġiel, ftit irġiel, jisirqu mara waqt festa, qed tifhem għalihom fushom biex jerġgħu. Tiddejja taqrom u tiddejja tirrakkontom dal-affarijiet. Kemm il-bniedem kapaċi jkun ħanżir u l-ar meta dawn in-nies suppost jafuh il-Alla. Suppost jafuh. U Alla jibqa' jeħlishom. Jibqa' jurihom imħabtu. Jinqeda b'nies imperfetti ta' bilħaq. Nies imperfetti, dawn l-imħalfin, jibatilhom ħelsien b'nies li huma mimlijin bid-ġufija. U nibdew Ehud il-da imur għand Eglon, is-sultan ta' Moab, jidħol fil-sala tiegħu u jgħidlu għandi messaġġ speċjali minn il-Mulej għalik. Għattifu da għal kulħadd il-barra. Għattifu u baqgħu bejnietom it-tnejn daħarġ stallet li kien għamlu ma' koxtej ħawek, defisulu ġo zaqqu. Tant ma setax jerġgħu joħorġu l-istallet. Insomma, marru għaraw l-istorja għalikom għax hija makabra. Makabra. Debora u Barak u koll, Alla ordna lil Barak biex jeħles l-Izrael. U Debora għaltlu din jarrida tal-Alla għalik. Għallila marriċ mmur waħdi. Għaltlu għallila jek tiġmijaj pero mmur. Għaltlu man bat n-nis jgħidu li Alla ħeles l-Izrael b'mara. Għallila ma importa li rridak mijaj. Ok. Il-vittoria saret dil-battalja kontra il-Kananin. Sisera li kien il-kap mandant tal-armata tal-Kananin xirra li kważi melub bil-panikjat qabes fuq il-karru tiegħu ħarab jiġri sakemm wasal għand mara jisimha Ġael. U din laqatu u għallila aħbini mill-ledewa tiegħi. Għaltu idħol, għaltu tinkwieta xejn. Għallila għandek x'tixrob, għandek x'nixrob, daqsxejn ilma, għaltu mhux ilma, ħalib intik, ħalib tal-mos, għad tifhem. U poġġiet fis-sodda u għattietu u xi kien rieqed qabdet musmar tal-injam minn dak li jużaw biex iwaqfu t-tinet tagħhom. U defsitulu ġo rasu samritu mal-art. ċertu ġrajiet għal minu forsi jitqażżes. Għal darboħra naraw Gideon Alla se jaħlu biex jeħles l-Izrael mill-oppressjoni tal-Midjanin li kun għedin ħarbtuhom. Gideon jiddubita, jeżita, joqgħod lura. U meta allura kien kważi konvint għallu l-anġlu tal-Mbuq għallu ara biex nkun naf li vera Alla tibatni għandi ġezza tan-naġġ. Ħanpoġġija barra. U l-għada fil-ħodu
nixtieq li l-ġezza tkun mimlija bin-nida u l-art tkun nixfa. Bħala sinjal li l-mulej qed jibgħatni u ġara hekk, propjament hekk. Imma ma kien sodisfatt. Allu nagħmlu għall-kontra. Il-ġezza tkun nixfa u l-art tkun mxarba. U għal darb'oħra Alla b'sabar kbir reġa' taħdan is-sinjal. Xorta waħda ma kienx konvint u Alla għallu int u Puwa il-qaddej tiegħek inżlu sa tarf tal-armata tal-Midjanin. U hemmhekk kien qiegħed jissemma soldat qed jirrakkonta ħolma lil soldat ieħor li qed turi li l-Iżraeliti kienu se jelbuhom u jdamdmuhom. Iva, Gideon b'armata jekk tista' seħħ l-armata ta' 300 kontra eluf kbar ta' Midjanin elibhom. Gideon il-nies jridu mbagħad jagħmluh sultan u għallhom le, Alla huwa s-sultan tagħkom, għall-nas. Però għallhom għallhom jekk tridu tonorawni, kulħadd jagħti xi ħaġa mill-bottin tal-gwerra. Xi ħaġa tad-deb, imsielet, brazzoletti, tajjeb firxilhom mantar mal-art, tajjeb. U kulħadd ta' il-kontribuzzjoni tiegħu minnu għamel efod tad-deb. Idolu, għamel idolu. Tant li l-Iżraeliti bdew iqimu lil dan l-idolu il ħallilhom Gideon. Gideon imut u n-nies mala jerġgħu iwarbu mill-mulej. Għandna wkoll is-storja ta' Ġefti li minn Żożitu n-nies ma rridux jafu bih kien pjuttost nasbin salvaġġ u tala jgħix fil-muntanja waħdu ma' xi irġiel oħra. Meta raw li l-Iżraeliti kienu qed jiġu maħbutin mill-Ammonin id-darba, marru għandu qalu ejja u eħlisna mill-Ammonin. U għallu intom kaċċejtuni u issa ġejtu bżonni? Ma tarax, u insomma, ikkonvinċewh biex imexxi l-armata kontra l-Ammoniti. Però qabel ma mar għal battalja Ġefti qal meta l-mulej jagħtini l-edewwa tiegħi f'taħt idejja, l-ewwel ħaġa li toħroġ mid-dar biex tilqani nissagrifika lill-mulej. U vera rebaħ il-battalja u ximma allura d-dar min joħroġ biex jilqaw? Bintu stess. Xebba mhix miż-żewġa u xejn qalilha għali kbir ġibt fuq bint illum. Għad tifhem. U xejn irrealizzati li kien se jissagrifika joqtolha. Għaltu tini xahar biex immur mal-ħbib tiegħi ħalli nitbekka l-fatt li jiena ħanibqa' mhux miż-żewġa. Jissagrifika affarijiet li jġbulek literalment għajnejk wara widnejk. Nies, suppost nies talla, imma baċċi ngħidu għal Sansun. Sansun illi min qabel ma twieled, l-anġu tal-mulej kellem lill-ġenituri tiegħu, għallilhom it-tifel ħajkolkom ħajkun nażri, jiġifieri dedikat lill-Alla tul ħajtu kollha. Ma jistax jiekol xejn imniġġes, ħalli xaru titwal minn għameq tagħha u id-dedikat għal-Alla. Però naraw dilda Sansun il-ġrajja tiegħu iċedi għall-immoralità, ikun jiżżewweġ mara Filistina, mara pagana ġifieri. Frattant, jaħarbat il-Filistin, darba minnhom bis-saħħa straordinarja tiegħu, kien raġel b'saħħtu ħafna. Qatel 1000 raġel Filistin b'xedaqa ta' ħmar. Alla użaħ, però Sansun kull darba jaqaf dal-kompromessi. Mbagħad aktar tard oġbitu din it-tfajla Delila u din it-tfajla il-Filistin qalula prova tkixxiflu x'inhu s-sigriet tas-saħħa straordinarja tiegħu. U x'im bdiet iddejqu qalilha jekk torbtuni bħabel frisk u rqiq ma nkunx nista' nagħmel xejn. Qed tifhem.
U dina traditu sejħet il-Filistin u tajjar kollox minn idejh u bat għaltlu ma tlix, bat id-dej u t-pasterjaħ, għalila jek torbot nibħa bil-oħxon, s-saħħat jgħid muli, u ma kien veru xejn. U reġet għalila jek torbot li xari mal-ħajt, kull darba jikbila. Għaltlu kemm inti antipatku. Tajt li tħobbni, pero għatmat l-sigrit tas-saħħa straordinarja tiegħek. Fl-aħħar tant dejqitu il-qalila. Jekk jaqtawli is-7 trofof ta' xari, insir raġel komuni bħal ħaddieħor. U infatti sejħitilhom, għatawlu xaru u ta' stembaħ mill-irqat u għalu ħanqum u nerġa' ndamdam il-kulħadd. Pero ma realizzax li l-qawwa tal-mulej marret minn fuq. Għax kemm id-dum tilab man-nar, vera? Kemm id-dum tilab man-nar minna ma tinħara. Għalawlu għajnejh u ġeluh jaħdem fil-mitna jitħan il-qamaħ tal-edewa tiegħu. Timem. Darba kellhom festa għadunur l-alla tagħhom u ġiethom l-idea oħorġu Sansun ħalli noqogħdu nitqu bih. Tifhem se da raġel dajjef, però ma rrealizzawx li xaru kien raġel beda jikber. U l-tifel li kienet juħsibu għallu poġġini bejn iż-żewġ kolonni għax kienu f'tempju ta' Dagon. Poġġini f'dan il-tempju u qabad il-kolonni u waqaħħom u il-tempju kollu ġarraf u jgħidilna li f'mewtu għatel aktar edewa mill-li fħajtu kollha. Storja fejn naraw ħafna potenzjal. Pero id-dnub kull darba iġib għajb, mhux vera, għajb fuqna. Frattan dawn in-nies kienu nies li b'xi mod jew ieħor emnu falla. Fatti l-ittra l-Ebrej meta tibda semmilna l-eroj kbar tal-fidi. Tibda minn Abel, Henok, Abram, Isaac, Jacob, Sara, Mose. Mbagħad ikompli jgħid, u x'ngħid iżjed? Għax nuqosni l-ħin jekk nirrakkonta dwar Gideon, Barak, Sansun, Ġefti, u David u Samuel u l-profeti li permezz tal-fidi ikkonkwistaw saltniet, elbu fuq saltniet oħra ġifieri. Ħadmu atti ta' ġustizzja, kisbu wedi, qal uħluq liljuni, tfew is-seta tan-nar, ħarbu xifer is-sejf, kienu magħmulin setanin mid-ġufija u saru qawwija fil-battalja u ħarbu l-armati tal-istranġieri. Ċertament qed jgħid għal dawn l-imħalfin illi ħarbtu l-armati ta' dawn in-nies stranġieri. Ta' bilħaqalla jogħġbu qiegħda b'nies imperfetti. Bħalna. Aħna wkoll nies imperfetti li Alla jogħġbu jinqeda bina. L-aħħar punt illi nixtieq irrasaq qudiemkom irridu dejjem napprezzaw ir-relazzjoni u r-responsabilità pattwali li għandna mal-Alla. Alla sejħilna patt u dak il-patt irridu nonorawh. Id-diżubbidjenza lampanti ta' Iżrael hija xhieda tal-falliment tagħhom. Nesew ma onorawx il-patt tal-Alla magħhom bil-konsekwenzi kollha. Però l-imħalfin Ġefti, Sansun, Gideon u l-bqija dawna servew ta' salvaturi temporanji. U jgħidlek li pereżempju kull darba l-art strieħet mill-gwerra għal 8 snin, għal 20 sena. Kien hemm relief għal perjodu qasir ta' żmien. Però il-ktieb kollu jarrafna li hemm bżonn sultan ta' veru, sultan ġust, sultan kapaċi, setani, illi jeħlisna mhux biss politikament bħal dawn il-mħalfin, ma jeħlisna mill-jasar tar-ruħ, mid-dnub. U dan is-Salvatur huwa finalment provdut f'Sidna Ġesu Kristu. Il-Bibbja kollha tipponta dejjem lejn Ġesu Kristu. U l-miġġa tiegħu fostna fuq l-art, kif difatti nafu illi ġara fil-milja ta' żmien għal mbagħad bat libnu wieħed minn mara li sar taħt il-liġi biex jifdi lil dawk li kienu taħt il-liġi.
Dik hija l-fidwa vera li għandna bżonn li nkunu mifdija minn taħt is-saħta tal-liġi miksura biex aħna nkunu nies għaddejja ta' Alla. Meta Ġesu beda l-ministeru tiegħu u daħal fis-sinagoga f'Kafarnaum, ara mill-ktieb ta' Eżajija dal-preċiż diskors. Fejn jgħid l-ispirtu tal-mulej fuqi għax huwa dilikni biex inxandar l-Evanġelu lil foqra. Bagħatni biex infejja il-dawk ta' qalbhom maqsuma, biex inħabbar il-ħelsien lill-mjasrin u nagħti d-dawl lill-lomja biex neħles il-maksin biex inxandar is-sena mill-qwa mill-mulej. Ara il-ktieb taħlura l-attendent u għallhom dalli għadkom kismajtu seħ issa stess. Intom tisimgħuh. Jien huwa s-Salvatur. Jien huwa l-imħallef illi Iżrael għandu bżonn. U aħna nitennew illum il-ġurnata illi nafu illi iva. Niddejqu naqraw, niddejqu fil-versan tiddejqa taqra l-ktieb tal-imħallfin. Il-għaliex tajt fliema spira, fliema ħama u għajna. U Alla bl-omnipotenza u l-ħniena tremenda tiegħu oġbu jaqlana minn dak il-ħmieġ, inaddafna bid-dem ta' Kristu u jippreżentana qudiemu nies notfa, nies preżentabbli. U ma jarafx aktar bħala il-sira tiegħu imma bħala ulied adottivi tiegħu. Għalhekk il-Bibja bħalma qal Ġesu Kristu il-liġi, is-salmu u l-profeti jagħtu xhieda tiegħi. Jagħtu xhieda tiegħi. Taqra ktieb tal-imħallfin u tgħid għandna bżonn Salvatur. Għandna bżonn Salvatur. Meta se jiġi? Is-Salvatur nafuh. Nafu li ġie u aħna ta' bilħaq bil-grazzja. Il-għajnieħ u l-lum nistqarruh bħala il-soluzzjoni, il-rimedju għal marda kattiva ta' dnub li aħna mbagħtu bija. Halleluja. Amen. Amen.